Il-protezzjoni tal-ambjent ma kibritx bl-istess ritmu ta' tkabbir tal-iżvilupp ekonomiku, bil-konsegwenza li issa pajjiżna għandu bżonn jieħu miżuri drastiċi. Dan joħroġ mir-rapport dwar l-istat tal-ambjent imħejjem il-Kummissarju għall-Ambjent u l-Ippjanar fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman, il-Perit Alan Saliba, u li ġie ppreżentat lill-Kamra tad-Deputati. Il-Kummissarju enfasizza li l-ambjent għandu jimxi l-qudiem tal-anqas bl-istess rata tal-iżvilupp ekonomiku u jippreżenta numru ta' proposti fost oħrajn li l-protezzjoni taż-żoni ODZ tingħata aktar importanza u tkun l-era li tiddeċiedi fuq il-proposti ta' żvilupp f'dawn iż-żoni. Proposta oħrija dwar il-qasam tal-kostruzzjoni fejn għandu jkun hemm master plan speċifiku għal kull żona u jekk hemm bżonn anke f'kull blokka bini bejn 4 toroq sabiex ikollna bini holistiku li jagħmel użu effiċjenti tal-art, jelimina n-numru kbir ta' bibien tal-garaxxijiet fit-toroq tagħna filwaqt li jipprovdi bejt imdaqqas f'livell wieħed għal ġbir tal-enerġija solari. It-tielet proposta titratta trasport fejn jieħas bżonn immedjat ta' sistema ta' trasport tal-massa bi spazju lil min irid jimxi, isuq rota jew jipprattika l-isport fit-toroq tagħna filwaqt li jieħu ftit arja nadifa u jgawdi l-ambjent. Il-Kummissarju sostna li hemm ħafna x'jista' jsir li mhux possibbli aktar li nkomplu nipposponu u nsista li għandna nxamru l-kmiem u naġixxu mill-aktar fis possibbli qabel ma jkun tard wisq.